Bibtejn, semmilkom minna Peter fissemliz rajf bħassolt untikom merba għal dan il-teleshopping. Unibda biex najdilkom avviz verament importanti. Intom tafu li jillu inna d-dajm dil-kampanja saċit leġimatak minister Zbal dwar l-spin broom, dik li xkupa illi tiknes kollox mandek bżon pala, tiġbor kollox minn malart, minn fuq il-madu, minn fuq il-parke, minn fuq il-linonium, minn fuq il-plastik, kollox. Pero kontattilkom iġru ċemplu għax l-offerta hija limitata, għax kien stock ta' kumpanija illi għalqet u aħna binjomkom tnejn għal 39.90 u dik l-offerta inħatfet. Mhux inħatfet biss, iżda baqgħu ċemplu ħafna nies isimgħu nisew għalija u aħna dnilkom ħanżommukom fuq il-waiting list jekk nintaqgħu ma' xi ħaġa inċemplulkom. Din l-spin broom spiċċat m'hemmx iktar stock minna. Pero aħna li Easy Life naħdmu bil-qalb għalikom bib tiegħi. U issa sibna l-istess xkupa li sem biss differenti u l-kulur di kienet blu bl-abjad u issa għandna għalikom is-Sonic Broom u din hija orange bil-gris, araw kemm hija ħelwa. L-istess prezz 2 għal 39.90, l-istess xkupa identika il-kulur u li sem biss differenti bib tiegħi. Tajjeb l-istess bil-brushes tiġbor kollox minn fuq l-art, madum, parke, irħam, ċeramika, linomnium, plastik, tiġbor minn fuq l-art kollha. M'għandek bżonn pala, tajjeb m'għandek bżonn xejn li tiegħi ħlif is-Sonic Broom. U l-prezz min iċempel issa però għaġlu għax dan ukoll stock limitat, din l-istess kumpanija kellha stock illi saħħa tagħha u allura dak l-istock xrajni ħaħna u qed inbjaw lilkom bi prezz tajjeb. Però sakk inti għadek ma kwistajċ din ix-xkupa il-famuża issa żmien illi inti ċċempel għaliha. 2 1 3 4 2 8 4 4. Il-prezz 2 39.90, 39 € u 90 ċentesmu tal-euro bib tiegħi. Għandna filmat li se biex taraw differenza bejn x'għandek id-dar inti bħalissa il-pala u l-ixkupa u bejn din, lesti biex taraw il-filmat. Imma ċemplunna, ħadd tilħqu din l-offerta x'kik u tafu kemm iċemplu nies għaliha. Peter kemm hija tajba, Peter kemm hija hekk. Taf x'i tal-li qaluli għajdilhom in-nies jien għandi biċċa bitħa, jew għandi xejn ta' terrazzin, jew anki l-bejt. Meta jkun ziffa tar-riħ, kif titknes? Jibda jħodulek kullum kien it-trap u l-frak illi jkollna r-riħ kullum kien. Bdil eh, għax minn fejn tiġbor, minn fejn tgħaddi tkun qed tiġbor mill-ewwel. Qed naraw il-filmat ċemplunna x'tnejn 39.90 biss u free delivery wallaw xejn għandi ħabib tagħna qabela, Health and Beauty Center, Soldani Street ġewwa Rabat Għawdex, sur direttur. Tlana bil-filmat. U waraw daqsxejn differenza inti jekk għandek bħalissa għandek il-pal, għandek l-iskupa, tajjeb, ovvjament it-toqgħod baxxa jew inkella taqbad il-vacuum cleaner. Tajjeb, mentri għara issa, waqt li għaddejja l-iskupa, qed tiġbor kollox għaraw daqsxejn, u pil tal-annimali, u wikel tal-annimali, u popcorn qed intukhom ħafna eżempji, u gallettin infarkin, u liter, u qxur, tajjeb li jista' jgħalkom mal-art aħna qed nesaġeraw. Ħadd mhux se jitfarq xhur mal-art, imma just in case jaqalek xhur tal-larinċ jew ta' xi ħaġa, jinġabar ukoll. Għandha tliet brushes, kif kienet ovvjament l-oħra, l-istess identika bib tiegħi, u kollox imur għal ġol container. Qegħdin taraw hemm tliet tipi ta' affarijiet, kien hemm zokkor mal-art, anke saħansi trafiti u serjel, araw daqsxejn, kollox tiġbor u jmur fil-container. Il-container mbagħad tiftuħ minn naħa ta' wara u tarmu kollox ġorra biex. U għaraw daqsxejn, anke pil tal-annimali, oqgħod sejra hekk, mhux hekk titoqgħod sejra hekk, oqgħod sejra hekk differenza hekk. Aħna lek jisimna Easy Life bib tiegħi, għax nagħmlukom il-ħajtakom iktar faċli u waraw daqsxejn biex battala kemm hija tajba u jekk għandek il-pil tal-annimali u bħalissa twaqgħu ħafna pil, ma jimpurtax. Araw oħrajn x'jagħmlu, araw issa Sonic Broom x'differenza kif tiġbor kollox. Qegħdin taraw bib tiegħi, anke minn taħt il-bank tiġbrilkom, araw id-differenza. U kif kont qed ngħidilkom hekk għandkom il-pil tal-annimali, imsikhem irdu jwaqgħu il-pil, ibidlu l-pil, ma torta xejn u torta ħadd bib tiegħi. Għandek is-Sonic Broom issa tiġbor kollox, qed narukom ħafna affarijiex tiġbor, u tiġbor żigużajk u tiġbor line dritt, u tiġbor kif tiġbor u ħelu tat-tfal, u għal taħt is-sodot kemm jinġema taħt is-sodot isu suf. U trap, ma xurxin, minn kollox ikun hemm taħt is-sodda, hemm issa m'għandekx problemi, għaliex issa bis-Sonic Broom tidħol taħt is-sodda kemm titbaxxa ftit u taħt is-sufan u tiġbollok kollox bib tiegħi. Għax ili għandha m'għandek bżonn pala għaliex, għax minn fejn taddi s-Sonic Broom tkun qed tiġbor
Mux flok qed tagħmel hekk inti tiġbor u tikness araw daqsxejn. Dejjem fejn tgħaddi Sonic Broom tkun qiegħda tiġbor awtomatikament bib tiegħi. Qegħdin taraw u aħna sentukom tnejn għal 39 euro u 90 ċentesmu tal-euro biss dik il-kelma sabiħa 3990 biss bib tiegħi. U għalfej biss il-għaliex 3990 ma ssibx tixtri tnejn, aħna timbijawlkom tnejn il-għaliex bib tiegħi għandna stock illi ġi rifjutat minn barra minn Malta, kumpanija rifjutatu u aħna xtrajnieh tajjeb u timbijaw lilkom bi prezz tajjeb. U minn ma ċempil xalihom, minn ma ċempil xalihom, kulħadd ċempel u nies li għandhom il-ħwienet, u nies li għandhom ħwienet tax-xar, tajjeb, u nies li għandhom mini markets biex jikinsu, kulħadd ċempel u nies li għandhom djar, kbar, żgħar, kulħadd bib tiegħi. U intek ma dak ma ċempilx, ċempel issa stess il-għaliex intu ktnejn b'39 euro u 90 ċentesmu tal-euro. 2 for 39 hemm araw bib tiegħi. Araw daqsxejn tinsowx l-offerta li kellna tal-Hurricane Spin Broom spiċċat din hija l-istess. Kull ma bidlula l-isem u l-kulur bib tiegħi. Hija l-istess jisimha Sonic Broom, taħdem l-istess mod, tajjeb u araw daqsxejn kemm se jkollok art iktar nadifa. Tafu kemm hawn nies illi jħobbu jikinsu kważi kuljum, jgħidlek jiena kuljum inti għadha għall-art kuljum. Kuljum għax inħobba nadifa u trapidej jaqni. Tit toqgħod tiġri bil-pala u l-iskupa? U le, ma tarax, tit toqgħod tiġri u toqgħod titbaxxar kubtejk biex tiġbor l-affarijiet. Araw daqsxejn, aħna lek jisimna Easy Life bib tiegħi, uħġieġ tiġbor, uqxur, kollox qed inġibulkom. Araw daqsxejn u l-iter tal-qtates u wera. Uħġieċ li tridu, mbagħad biex toqgħod araw daqsxejn kemm toqgħod fix-xejn bib tiegħi u dieħa tużawha il-ħin kollu. U ntukom tnejn, qasmuhom bej il-ħbieb, bej il-kuġini, bej il-familji, jew ħalli waħda l-villaġġatura u waħda d-dar, jew waħda isfel fil-garax u waħda d-dar. Kif tridu intom bib tiegħi l-importanti li inti ħtaft l-offerta ta' 3990 u free delivery u għall-Lawċin m'ant qabela Health and Beauty Center l-istess offerta għandkom intom Lawċin 2 for 3990. U jekk waqgħu dak il-popcorn it-tfal, għalfej ħafna ijat, għalfej. M'għandekx għalfej qabad is-Sonic Broom mhux bor kollox. U jekk il-qattus waqalek il-liter mal-art kif jagħmel kull qattus li jgħix ġodar, ma jimpurtax, qabad is-Sonic Broom tiġbor kollox bib tiegħi. Kollox tiġbor l-importanti li jkollok madum, ċeramika, parke, irħam, linonium, kollox basta jkun art. Tajjeb, waraw daqsxejn anka viti tiġbor u siri l-qed norukom minn kollox bib tiegħi. Baqalkom l-aħħar 6 minuti ċans iċċemplu u f'da 6 minuti ma tajġ jien ħa nagħmel akwist, jien se nċempel, jien jaqbilli nċempel, ħalli ovvjament inġib waħda minn daw is-Sonic Broom id-dar, għaliex leh bib tiegħi. Aħna ntukom tnejn għal 3990. L-istess tal-ekwali kif inbiegħet l-offerta tal-Hurricane Spin Broom bib tiegħi. Kull ma bidlula huwa l-isem. Tajjeb u l-kulur, il-bqija tagħmel l-istess funzjoni. U allura ma tajċ ara kemm għandha kulur ħelu di, ara kemm ħani franka xogħol biha, ara kemm minissa mbagħati iktar, ara kemm minissa noqgħod iktar mawġa biex niġbor it-trap minn mal-art, u ikness, u ikness kemm trid u fej trid u dak il-flaff illi jkollna taħt is-sodod tagħna bib tiegħi kemm huwa importanti, jew inkella anki jkollok xi bitħa jew xi tarazzin jew xi bejt, mur ikinsu tkun daqsxejn taż-żifarih. Għandek xi ċans għax jibda jħodulek l-emmulaw ir-riħ. Bdi le, bdi minn fejn tgħaddi se jibqa' jinġabar ġol container mill-ewwel. Jiġifieri m'għandekx għalfej toqgħod bil-pala u l-iskupa bib tiegħi. Serħu raskom nafu x'qed ngħidulkom. Issa għenitlu ra fl-istudio. L-ewwel offerta isimgħuni sew. L-ewwel offerta inħatfet. Inħatfet l-ewwel offerta u kanna ngħidu n-nies skużawna spiċċaw, spiċċawlkom. Mal-ħraċ jiena jiddispeċini, le. Pero ħan zomukom fuq il-waiting list, tekkadnilkom. U waħna minna kollu l-istajna, u wissa wara tleġimat, sibnilkom il-Sonic Broom. Ija l-istess, ċempa l-issa stess, mux kullħat ikollu bżon xħupa d-dar. Semmuli, għaw xaħat li għandu dar ġo Malta u għawdex, jod-dinja kolla nista ngħidilkom ukoll. Illi m'għandux kupa u pala, kif jista' jkun? Tittikness kważi kuljum. Issin fuq toqgħod tikness bil-pala u l-iskupa. Għandek is-Sonic Broom minn fejn tgħaddi. Tiġbor mill-ewwel, Jaqax jaqa' mal-art tikkonfundi xejn ikun viti, ħġieġ, sirjil, xur, popcorn, liter tal-qattusa,
fluff tal-annimali u pil tal-annimali, kollo trap, kollox tiġbor mibtijaj, tikkonfondu xej. L-importanti li inti kifattilkom, ħtaft l-offerta, baqalkom biss l-axħar 3 minuti u nofs iċċemplu, u ma tajf da 3 minuti u nofs ħambiddel il-sistema ta' kif nikness, ek ħatajt inti. U b-39.90, intuk t-nejn, emmu maħbib tijaj, intuk t-nejn għal 39.90, mela ċemplu n-nasta stess, għandkom u kol miktub Sonic Broom 2 for 39.90, ħbib tijaj, t-nej sentukom għasmu mal-ħbib, mal-kuġini, għalli wahda d-dar, u wahda fil-garax, jew wahda fil-veleġġatura, u l-oħra d-dar, fej trittinti u kif trittinti, ma jimportax, jew żomm wahda sper, jew bdu waħsbu għal-rigali. Dal-waqt minn ir-rigali, tikkonfondu xej bib tiegħi, diġà minn qed jaħseb. Eh? U wara da xej Sonic Broom intukom t-nejn għal 39.90 biss. U inta fx'ħatajt jien se nbiddel is-sistema ta' kif nikness. Daqshekk pala u xkupa, no more! Hekk qalu n-nannis warrabnihom il-pala u l-xkupa. Għax issa na Sonic Broom minn fejn tgħaddi tiġbor mill-lower għal ġol container. Mhux tikness, tiġbor mazz. Trap u pil jew xi kollok mal-art u mbagħad mur iġġib il-pala u toqgħod tiġbor m'għandekx għalfej. Araw kemm ħataġlu iktar, ħajja maġla llum għandna u għal daw in-nies li jaħdmu wkoll kemm hija tajba Sonic Broom. Tkun titknes wara li tiġi mix-xogħol ikollok abtit toqgħod bil-pala u l-iskupa u toqgħod tikness mentri tajt arem ħanaqbad is-Sonic Broom ħanaddi waħda l-art u kull minn fejn qed tgħaddi qed jiġbor kollox fil-container. Imma ħna li jizirajf tajbin u jisbib tijaj. U għandkom u kol ta' garanzija fuq daw. Ħallu għom jajdu bib tijaj. Kollox bil-garanzija għandkom għal jizirajf. 2 għal 39.90 bib tijaj. Biz. Il-kelma biz kemmija sabiħa. Mini ċempel issa stess. 2-1-3-4-2-8-4-4. 2-1-3-4-2-8-4-4. U għalla uċil morru. Għantil ħabib tana Abela. Health and Beauty Center. Ta' soldani strid ġewra batawdex. Sentuk 2 għal 39.90 biz. Bib tijaj, t-nej ħantuk, eh? Fej qabel dawn, n-tom tafu, kunu jimbijaw 59.90, eh? T-nejn, 59.90, t-nejn. Issa ntukom t-nejn b-39.90, għassibna stock, illi kien il-rifjutat minn kumpanija, ġibni ħahna, għanna kuntatti verament tajbin, bib tijaj. Tikkonfondu xej, ħallu li jizraw, iftaħdem għalikom, għal-prezzijiet tajbin. U l-kummenti kemmu mażbih, Peter kemm frankajċol, Peter kemm qed naġġel, Peter jien ma tantx ikolli ċans innadda fax naħdem, jien ir-raġel naħdmu, mhux kulħadd kważi hekk illum. Imma mmur id-dar inti għadaqqa l-art hekk, upp lesta l-istorja, żgulli lesta l-istorja. Bib tiegħi, mela ċemplu n-nisa stess, tħallix din l-opportunità tintilef ukoll, tinsowx, da peress li huwa stock rrifjutat, ukoll hemm kwantità kemm inbijaw. Mbagħad tispiċċa wkoll din l-offerta. Tinsowx qabel kenna il-Hurricane Spin Broom. Qabel kenna din. Din spiċċat. Daqshekk, no more. Is-Saudi, l-istess bħala, l-kulur differenti u l-isem bib tiegħi. Mela ċemplu n-nasa stess 2-1-3-4-2-8-4-4, 2-1-3-4-2-8-4-4. U taraw, kif tasal id-dar, free delivery, tajjeb u tarmawa kemm tagħmlu la t-sok ma' xorxin, naqbdu użawa, tajġ differenza. Sewwa jgħid Peter fuq it-television x'differenza kemm taġġel iktar biha u m'għandix iktar bżonn il-pala u l-iskupa. Eh? Mela ċemplu n-nisa stess bib tiegħi walla u ċentru ħabib tagħna Abela, Health and Beauty Center, ti soldani strid ġewwa raba' t'għawdex. Tħallix issa ddiet intilifek ukoll din l-offerta x'u mbagħad vera ħtibqa' b'xejn. Mela ċemplu n-nasa stess 2-1-3-4-2-8-4-4. U aħna ntukom 2 għal 39 € u 90 ċentesmu tal-euro. U għamlu li tridu bihom, għasmu għom bej il-bib, zommu għahda sper, nafu b'du għasbu għal-rigali li tridu għamlu l-importanti li inti ħtaft l-offerta l-lum. 2-1-3-4-2-8-4-4, ċempa l-issa stess. Jina Peter Fisem Easy Life, insemmilkom. Grazzi u saħħa. Ciao, ciao!